F'intervista ma' sit Lavin Malta, il-kap nazzjonalista Alex Borg reġa' prova jbella Ross bil-labra dwar ir-raġuni għal xiex rema lill-ambjentalista żagħżugħ Awċi Luke Sajt meta biksur tal-istatut tal-partit tiegħu stess ma ċedilux is-siġġu fuq id-distrett Għawdex kif kien obbligat li jagħmel. Hawn Borg ipprova jagħti l-impressjoni li anke kieku ċeda s-siġġu kif kien jgħid l-istatut, Luke Sajt ma kienx jiġi elett skont l-argumenti tiegħu. Ma kienx ħadd tkun hekk, taġi inti kieku mxejna skont il-proċess elettorali kollu, xorta waħda kien jitellgħu l-istess kandidati, ġifieri xorta waħda kien ħajtla Beppe Frank u Norma. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar inti l-ewwel għandek il-casual elections u għalhekk Norma kienet titla' bil-casual elections u għalhekk ovvjament anzi kien ikollna l-istess ammont ta' kandidati. Fil-verità fl-2022 kien hemm każ simili fuq it-tielet distrett u l-kandidata Janice Katkuti ma kienx tefet in-nomina għal elezzjoni każwali għax kienet taf li se titla' bil-mekkaniżmu tal-ġeneru. Dan wara li l-establishment nazzjonalista kien ried li jingħata ċans li jiġi elett Carmen Fsud Bonnici għax inkella kien se jispiċċa l-art minkejja li dan kien ġab ferm anqas voti minn Katkuti. Kieku segwew fuq dak li sar fl-2022, il-PN kien jgħid li Norma Camilleri ma titfax in-nomina għal elezzjoni każwali u titla' kif għamlet bil-mekkaniżmu. Imbagħad kien jitla' Luke Sajt u l-PN kien ikollu 5 deputati Awċin fil-Parlament. Iżda Alex Borg ipprefera li jissagrifika lil Luke Sajt biex ikun jista' jitla' l-akkademiku George Vital Zammit, is-suppost awtur tal-programm elettorali nazzjonalista. Vital Zammit ġab 73 tal-ewwel preferenza, waqt li Luke Sajt ġab 4 darbi iżjed dak l-ammont, minkejja li fi kliemu stess il-Partit Nazzjonalista ftit li xejn ta' opportunitajiet jew kellu interess li jitla'. Fir-realtà d-deċiżjoni kontra Luke Sajt seħħet għax il-PN immexxi minn Alex Borg kien skomdu quddiem l-attiviżmu ambjentali taż-żagħżugħ li kien membru faqdiet li fl-2021 ħarġu kontra l-proġett tal-bini ta' appartamenti ħdejn il-Ġgantija fejn is-Sajt Technical Officer tiegħu Simon Mizzi il-moħħ wara l-kap. L-istess Simon Mizzi meta mistoqsi mit-Times ukoll ipprova jbella Ross bil-labra meta qal li meta hu sar Site Technical Officer tal-proġett fl-2021 ma kienx hemm kontroversja dwar il-proġett. Iżda fis-6 ta' April tal-2021 koalizzjoni ta' 7 qdiet Awċin inkluż dawk Luke Sajt fihom ħarġet mod kategoriku kontra l-proġett.